Il-Prim Ministru mhuwiex membru parlamentari kwalunkwe u għandu jġorr ir-responsabbilta u jivvota favur il-liġi tad-divorzju skont ir-rieda tal-poplu espressa fir-referendum. Irid jibqa' b'xi mod jew ieħor jkun leġittimament qiegħed jirrappreżenta ir-rieda tal-poplu, speċjalment la darba qiegħed fil-gvern f'din ir-realtà ġdida, realtà soċjali enormi ġdida, naħseb m'għandux għażla ħlief li jirrevedi uffiċjalment il-pożizzjoni tiegħu minn kontra id-divorzju għar-realtà tal-lum il-ġurnata. Il-mexxej Laburista qal li l-Partit Laburista għażel it-triq tat-tolleranza u r-rispett lejn opinjonijiet diversi meta ħalla lill-elettorat jagħżel kif jivvota skont il-kuxjenza. Dan huwa ċertifikat għad-diversità tal-Partit Laburista li żamm u qed iżomm il-bibien miftuħin għal kulħadd. Huwa sostna lil membri parlamentari Laburisti li ser ikunu qed jivvutaw favur jew jassjenu ser ikunu qed jaraw li tiġi osservata r-rieda tal-poplu f'linja mal-policy tal-Partit Laburista. Muscat qal li ser ikun bis-sahha tal-Partit Laburista li din il-liġi tgħaddi mill-Parlament permezz ta' maġġoranza kbira ta' membri parlamentari Laburisti li ser jivvutaw favur jew jastjenu. Fil-waqt li min-naħa tal-Gvern ser tkun il-minoranza li ser tivvota favur.